Daniel Muka, wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Christian Pandolfino u Igor Maciejowski fid-dar tagħhom f'Taslima, talab permess lil qorti biex iżur lill-ommu li qed tmut. Qoddim il-Maġistrat Nadine Lija, l-avukat ta' Muka, Noel Bianco, qal lil qorti li l-klijent tiegħu rid iżur lill-ommu li qed tmut fl-isptar. Iżda l-Maġistrat Lija talbet lill-avukat biex jippreżenta t-talba formalment permezz ta' applikazzjoni. Sa dan it-tant matul is-seduta xed l-espert forensiku Mario Scerri li rakkonta x-xena li sab fid-dar fit-triq Loker u qal li Pandolfino instab fil-pjan terran b'diversi feriti ta' arma tan-nar ikkawżati mill-viċin, fil-waqt li Maciejowski instab fl-inżul tat-Taraġ ferita waħda ikkawżata minn arma tan-nar sparata minn imnieħru l-fuq. Minnaħa tagħhom il-patoloġisti Alissa Fraz u Tiffany Buħaġar spjegaw li l-vittmi sofrew minn 12 ferita b'kollox, uħud kienu dbenġilu tiċrit fil-waqt li oħrajn kienu feriti ta' arma tan-nar u numru ta' xhieda oħrajn ippreżentaw ir-rapporti tagħhom dwar il-każ. L-avukat tal-Parti Ċivili Joe Giglio staqsa lil wieħed minnhom, ir-rappreżentant tal-Buro tal-Irkupru tal-Assi li ma sinstabu li għandhom x'jaqsmu ma' Muka u wieġeb li l-akkużat kien irċieva u bat fondi permezz tal-Fekserv u żied li sab ordni ta' friżar maħruġa minn Identity Malta u kont tal-mobile. L-avukati Noel Bianco u George Anton Buttigieg qed jirrappreżentaw lil Muka. Sa dan it-tant fawla separata kompla jinstema' wkoll il-każ fil-konfront ta' Viktor Dragomanski li wkoll jinsab akkużat bil-qtil tal-koppja. Hawn xiedu għad ta' pulizija b'wieħed minnhom qal li Dragomanski ma nstabx li kellu armi reġistrati fuq ismu. Minnaħa tiegħu it-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri li mar fil-post abbord waħda miż-żewġ ambulanzi flimkien mat-tabib Jonathan Joslin qal li għall-ewwel kien informat li hemm żewġ persuni li waqfitilhom qalbhom iżda fil-post u ma sabu li żewġ persuni mejta. Il-każ se jkompli fit-22 ta' Diċembru.